B'investiment ta' 90 miljun euro se tiġi rinnovata s-sistema ta' distribuzzjoni tal-elettriku ta' pajjiżna biex isservi aħjar għal ħtiġijiet tal-lum b'mod partikolari iż-żieda fid-domanda l-elettriku. Dan l-investiment mill-Ena Malta li tħabbar is-sibt filgħodu mill-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli u mifrux fuq 6 snin u fost oħrajn se jara l-bini ta' ċentru ta' distribuzzjoni ieħor tal-elettriku fin-Naxxar biex ikopri aħjar liċ-ċentru ta' Malta. F'konferenza tal-aħbarijiet f'wieħed miċ-ċentri tad-distribuzzjoni, iċ-ċermen tal-Ena Malta l-Inġinier Jonathan Sherry spjega li d-domanda f'pajjiżna mistennija titla b'25% u allura dan l-investiment se jkun qed jara li s-sistema tlaħħaq ma' din id-domanda. Dawn id-9 miljun euro se jisarfu ruħhom f'numru ta' proġetti f'diversi stadji tas sistema ta' distribuzzjoni. Qed inħarsu lejn links ġodda bejn il-Matab u l-Mosta, qed inħarsu lejn circuits ġodda f'dak li hu medium voltage, qed inħarsu lejn 250 substation ġdida u cables ġodda li waslu l-elettriku mis-substations lejn id-djar tan-nies. Dan l-investiment għandu 3 anijiet prinċipali fosthom li l-Ena Malta tnaqqas il-qtuħ u l-interruzzjonijiet fid-distribuzzjoni tal-elettriku meta id-domanda tkun waħdolja. Li tħares il-qoddim u tħares lejn iż-żieda fid-domanda li qed nipproġettaw għas 6 snin li ġejjin. Finalment, aħna l-iskop tagħna huwa li naqsu n-numru ta' interruzzjonijiet fis-servizz tagħna u fejn ikun hemm interruzzjoni din tkun qasira kemm jista' jkun possibbli. Il-Ministru Mirjam Dalli saħqet li dan l-investiment imur pari passu ma' tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna, iżda fuq kollox se jkun qed itejjeb il-ħajja tan-nies għax se jkunu moqdi aħjar. Dak huwa investiment li jagħti serħan lil moħħ sew lill-familji tagħna, però anki lin-negozji tagħna. Fi żmien meta nafu x'qed jiġri internazzjonalment, jiġifieri għandek is-settur tal-enerġija b'mod internazzjonali għaddej minn sfidi kbar. Aħna mhux talli kuljum qegħdin naħdmu biex naraw li naċċertaw ruħna li r-rati tad-dawl ma nċaqalquhom xi ħalejnhom kif huma fl-2013 talli qegħdin ukoll ninvestu il-flus biex naraw li l-lokalitajiet differenti ikunu indirizzati sew fejn hemm sfidi li huma immedjati imma anke biex nilqgħu għal sfidi futuri. Ix-xogħlijiet kollha se jkunu qed isiru fuq diversi stadji b'uħud minnhom se jibdew fil-ġimgħat li ġejjin u mistennija jitlestew sas-sena 2027. Dan il-pjan jikkumplementa xogħlijiet oħrajn li għaddejjin bħalissa f'diversi inħawi ta' madwar pajjiżna.